Merħba tfal, nispera li tinsabu tajbin. Miej għandi l-toli bħas-soltu ħajkellimkom ftit. Kif intom tfal ħelwin? Jiena ninsab tajjeb, illum għandna ktieb vera sabiħ. Il-ktieb tal-lum huwa fuq il-kuluri. Mela, kif qalilkom Toni, il-ktieb tal-lum huwa fuq il-kuluri u jismu minnu l-isbaħ. Kidba ta' Lidja Zammit u disinji ta' Naomi Gatt. Publikat minn Horizons kollaborazzjoni mal-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu. Mela ħanaqraw il-ħarsetta minnu l-isbaħ. Kulħadd hu speċjali u uniku flimkien nagħmlu dinja aħjar. Isbaħ u aktar speċjali. Darba waħda farfet li jismu Frillinu tar floli fis-sema dejn isħab. Fit-8 ta' filgħodu is-sħaba l-ħamra qalet: jien l-isbaħ sħaba fid-dinja għax jien ħamra u t-tuffieħ huwa aħmar bħali. It-tuffieħ huwa speċjali, l-aħmar huwa l-aqwa. Fid-9 ta' filgħodu is-sħaba l-oranġu qalet: jien l-isbaħ sħaba fid-dinja għax jien oranġjo u l-arinċ u oranġo bħali. Il-arinċu speċjali, l-oranġo u l-aqwa. Jien safra fl-10 ta' filgħodu is-sħaba s-safra qalet: jien l-isbaħ fid-dinja għax jien safra u l-banana jisafra bħali. Il-banana speċjali, l-isfar u l-aqwa. Arawhom tfal mela għandna l-oranġjo u s-safra. Fil-11 ta' filgħodu is-sħaba l-ħadra qalet: jien l-isbaħ fid-dinja għax jien ħadra u s-siġar huma ħodor bħali. Is-siġar huma speċjali, l-aħdar u l-aqwa. Fl-ofsinhar is-sħaba l-blu qalet: jien l-isbaħ sħaba fid-dinja għax jien blu u l-baħar u blu bħali. Il-baħar u speċjali, il-blu u l-aqwa. ċlof, ċlof. Tarawhom tfal. Inti x'taħseb Toni minnu l-isbaħ? Min taħseb li hu l-isbaħ? Jiena naħseb li kollha sbieħ għax kollha kuluri differenti u kollha kemm huma sbieħ għax kollha differenti. Anki jien qed naħseb bħalek. Fis-sija ta' wara nofsinhar is-sħaba l-indigo qalet: jien l-isbaħ sħaba fid-dinja għax jien indigo u l-bellus u indigo bħali. Il-bellus u speċjali, l-indigo huwa l-aqwa. Fis-satejn ta' wara nofsinhar is-sħaba l-vjola qalet: jien l-isbaħ sħaba fid-dinja għax jien vjola u l-fjuri li jisimhom vjola huma vjola bħali. Il-fjuri vjola huma speċjali, il-vjola u l-aqwa, jien vjola. Tarawhom tfal. U intom tfal, liema kulur l-aktar li jogħġobkom? U x'taħsbu fuq is-sitwazzjoni? Fit-3 ta' wara nofsinhar Frillinu sema ħafna ħsejjes. X'kien ħajġri? Is-sħab beda jitkellem kollu f'daqqa. L-istorbju beda jiżdied. X'taħsbu li qed jiġri? Jien naħseb li qed jiġġieldu. Għax vera. Frillinu sema l-vuċi ta' min? Ħanaraw ta' min? Ta' sħaba l-ħamra, ta' sħaba l-oranġjo, ta' sħaba s-safra, ta' sħaba l-ħadra,
ta' sħaba blu, ta' sħaba l-indigo u ta' sħaba l-vjola. Bdiet ġlieda ħarxa bejn is-sħab kollu kuluri, bdiet niżla x-xita u bdew ifaqqaw is-sajjetti. X'taħseb inti, Toni? Naħseb li qed jiġġieldu jien. Fl-4 ta' wara nofsinhar Frillinu tefa' raċċa abjad ta' dawl qawwi fis-sema u ġrat xi ħaġa maġika. Ismgħu tfal, mela fl-4 ta' wara nofsinhar Frillinu tefa' raċċa abjad ta' dawl fis-sema u ġrat xi ħaġa maġika. Blub bu rubu. Naraw x'ħajġru. Ibqgħu ftakru x'ġara għax wara hemm il-mistoqsijiet. Frillinu qal, meta l-kuluri kollha jingħaqdu flimkien, kulħadd ikun ferħan. Is-sema kien mimli kuluri, kien hemm qawsalla kbira u sabiħa. Kien hemm il-kulur aħmar, il-kulur oranġjo, il-kulur isfar, il-kulur aħdar u l-kulur blu, il-kulur indigo u l-kulur vjola. Arawa, xi ġmiel, il-qawsallo x'vera. Mela kif qed inti, Toni, kollha flimkien kienu jagħmlu qawsalla verament sabiħa, ġifieri kollha kienu sbieħ importanti. Mela, ejjew inkantaw flimkien il-kanzunetta tagħna tal-kuluri. Mela hija Toni ħallitejni. Għal-aħmar, o għal-oranġjo, o i għal-isfar, i għal-aħdar, b għal-blu, b i għal-indigo, i v għal-vjola, v. Proset, Toni. Għax Toni jħobb ikantaw. Mela, tfal, issa ħansaqsikom xi mistoqsijiet li intom tistgħu twieġbu d-dar u tistgħu tibatunna tweġibiet fuq il-paġna tagħna. Mela, fejn mar Frillinu l-farfet fil-bidu tal-istorja? Tiftakru? Semmi oġġett aħmar. Semmi frotta safra. Semmi ħaxixa ħadra. Semmi oġġett blu. X'għamel Frillinu fl-4 ta' wara nofsinhar? Tiftakru? X'der fis-sema lejn tmiem l-istorja? Isa x'der fis-sema? Nixtieqkom pinġuha. Liema huwa il-kulur favorit tiegħek u għaliex? Kieku int kont Frillinu l-farfett, x'kont tagħmel biex tikkalma is-sħab fis-sema? Meta tiġġieled ma' xi ħadd, x'tagħmel biex terġgħu issiru ħbieb? X'nitalmu minn din l-istorja? Liema hija l-parti favorita tiegħek f'dan il-ktieb? Issa tfal, ħanerġa' nurikom l-istampi forsi tiftakru biex tkunu tistgħu twieġbu l-mistoqsijiet tagħkom. Mela hawnhekk għandna l-Frillinu. Hawnhekk x'ġara? Tiftakru x'ġara? Imbagħad Frillinu x'għamel? Burubu. Ġrat xi ħaġa maġika. U fl-aħħar il-qawsalla. Mela, nispera tfal li ħadtu gost bl-istorja tagħna u niltaqgħu darb'oħra
Inselmulkom tfal. Saħħa u ċaw. Ċaw ċaw.